Insalmulkom, unilqawkom għal-programm ieħor mis-sensiela qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Claudia Gauci li hija għalliema tal-Malti fi skola sekondarja kif ukoll tradutriċi u għarrija tal-provi. Claudia ilha tikteb il-poeżiji minn mindu kellha 18-il sena u fl-2012 hija ppubblikat l-ewwel ġabra ta' poeżiji tagħha bl-isem ta' Sekonda qabelt li rebaħ it-tieni Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-poeżija. Palissa hija qiegħda tispiċċa il-masters tagħha in Literary Tradition and Popular Culture. U l-proġett ta' kitba li jmiss huwa ġabra ta' novelli. Allura Claudia, tgħidli nafti qrajt dan l-aħħar? Iva, hemm il-ktieb li ġifidi għax huwa ktieb ukoll qed niżaħħad teżi bħalissa appuntu għal din masters li semmejt inti. Huwa ktieb ta' JM Coetzee li huwa ktieb South African, illum jgħix Awstralja u rebbieħ ta' żewġ premjiet tal-Booker, Booker Prize. Huwa pjuttost ġifieri isem importanti, jismu The Childhood of Jesus. Jiena se jaħlu wkoll ktieb daqsxejn stramb għax fih minn kollox però mhuwiex anke it-titlu stess, jiġifieri huwa misleading daqsxejn. Bażikament huwa hija l-istorja ta' żewġ minn nies għandek persuna adulta, raġel u tifel jiltaqgħu fuq dgħajsa. U daw bażikament intelqu kollox hija xena familjari llum ukoll ta' nies li telqu kollox biex imorru jfittxu ħaj aħjar f'pajjiż ieħor u jiltaqgħu fuq din id-dgħajsa. Dak tifel insiru nafu li miegħu kellu ittra u fija kien il-kontenut tagħha kien fija informazzjoni dwar ommu li qatt ma nafux sar minna din l-ittra ġifieri laqas ommu ma nafux sar minna. U dar ir-raġel jibda jħu ħsiebu jisir isu missieru pratikament. U l-missjoni tiegħu tkun li jfittex omm għal dan it-tifel. Però mbagħad il-romanz jiżvolġi fuq livelli differenti għax għandek ir-rwol ġdid li d-destina fdalu lil dan ir-raġel ta' missier. Irid jħossib dan it-tifel li laqas jafu minn għadhom bażikament. Meta jiltaqa' ma' din it-tfajla jsir jaf mill-ewwel b'mod stramb ħafna iħoss ġo fih li din ħadkun l-omm ta' dan it-tifel u bażikament jgħidilha isaqsija jekk jgħidilha trid dan it-tifel bħala ibnek. U l-avventura ta' daw it-tlieta lej il-vjaġġ tagħhom ġifi biex jiskopru li xulxin fl-istess ħin u anke il-problemi li jiltaqgħu magħhom dak it-tifel pereżempju niskopru li huwa tifel li għandu ċertu ħiliet li mhumiex li huma straordinarji probabbli għall-età tiegħu kellu 5 snin jaf jaqra u l-ktieb li dejjem iġor miegħu huwa Don Kixot. U bażikament jispiċċa l-iskola ma tistax tindirizza l-abbiltajiet tiegħu dan it-tifel, allura jipproponu li jibatuh f'xi skola oħra speċjali u ma jkunux iridu jibatuh. Allura jaħarbu minn hemm jerġgħu biex imorru ġo post ieħor ħalli jkunu iktar kuntenti x'imkien ieħor. Okej. U għaliex għażiltu dan il-ktieb fost forsi kont boħra ta' Coetzee? Għażiltu, le, għażiltu, kont qrajt ieħor tiegħu ta' Coetzee li jismu Disgrace li huwa wkoll ktieb tajjeb ħafna. Kif għedtlek ġifieri l-iktar ktieb riċenti li kont qed nara minħabba t-teżi u milux ħafna li ħareġ dan, ħareġ fil-2013 jekk m'hiex sejra żball. Allura forsi mhuwiex daqshekk popolari forsi mal-udjenza ma nafx u laqatni wkoll għax kif għedtlek l-istorja hija mhux tas-soltu. Grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' magħna Claudia, aħna nirrigazzaw lilkom tal-li segwejtuna u infakrukom biex tiktbulna fuq il-wall tal-Facebook page tagħna National Book Council MALTA jew tibatulna messaġġ dwar x'qegħdin taqraw intom dan l-aħħar u lejn l-aħħar ta' din l-iskeda nistiednu xi ħadd minnkom biex jiġew u jkellimna dwar dan. Grazzi ħafna narakom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Oh.